Jum qabel mal-Parlament jiddiskuti it-tieni qari tal-emenda proposta biex jiġi assigurat li t-tobba ikunu legalment koperti biex jieħdu l-passi meħtieġa biex titħares saħħet l-om f'każ ta' komplikazzjonijiet waqt itqala, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela saħaq li dan ma jilleġiżlax l-abort li se jibqa' illegali f'pajjiżna. Bl-emenda li se nkunu qegħdin niddibattu għada fil-Kamra tar-Rappreżentanti mhux se jiġi legalizzat l-abort. U dak huwa punt li xtaqt nagħmlu b'mod mill-iktar ċar għax jiddispjaċini illi nara min qed jipprova jiġġustifika l-oppożizzjoni tiegħu għal din l-emenda billi jawweġ il-fatti. Dr. Abela spjega li din l-emenda se tkun qed tipproteġġi ħajjet il-mara meta jinqalgħu komplikazzjonijiet fit-tqala waqt li se tgħin lil ħaddiema mediċi f'xogħolhom. Spjega li skont parir tal-Avukat tal-Istat bil-liġijiet kif huma bħalissa kemm it-tobba kif ukoll l-om huma suġġett li jiġu akkużati bi ksur ta' liġijiet għal l-emenda hija mibnija fuq prassi li ilha għaddejja snin twal. Dr. Abela sostna li min jipprova jabbuża minn dawn l-emendi se jitressa quddiem il-ġustizzja anke permezz tal-liġijiet li hemm fis-seħħ bħalissa u tkellem dwar kif il-kap tal-Oppożizzjoni li hu kuntent bl-status quo irrikordja messaġġ mingħajr preżenza tal-medja minħabba li jaf li qed jgħid affarijiet li mhux minnhom. Waqt l-intervista il-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll dwar il-kariku kostituzzjonali li bħalissa huma battala. Semma in-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi għal kariga ta' Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika u qal li ma jistax jifhem kif il-kap tal-Oppożizzjoni l-ewwel aċċetta in-nomina u issa mar lura minn kliemu. Innota kif l-Oppożizzjoni għadha ma tatx raġuni valida għaliex mhux taqbel dwar in-nomina għal waħda mill-karigi kostituzzjonali tal-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern kellu jaġixxi permezz tal-mekkaniżmu maħsub biex jisblokka s-sitwazzjoni, mekkaniżmu li kien propost mill-Kummissjoni Venezja. Din kienet qalet lill Gvern Malti sabiex f'sitwazzjonijiet bħal dawn minflok vot maġġoranza sempliċi fil-Parlament il-ħatra issir tal-hekk imsejjaħ anti-deadlock mechanism. Dr. Abela innota wkoll li l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil fl-2017 kien qal li għandu jkun hemm mekkaniżmu bħal dan brabta ma' rwol importanti tal-pajjiż. Il-Prim Ministru kellu appell għall-Oppożizzjoni. Nemmen li din il-kariga huwa idoneu li jkollok iż-żewġ terzi għalija. Imma wkoll jien hawnhekk nappella b'mod mill-iktar ġenwin lill-Oppożizzjoni illi tirrikunsidra il-pożizzjoni tagħha. Jien żgur mhux se nkun dak ix-xi ħadd illi jekk fl-interess nazzjonali l-Oppożizzjoni tirrikunsidra l-pożizzjoni aħħarija tagħha u tivvota favur l-eks Prim Imħallef Azzopardi għal din il-kariga, żgur mhux se nkun dak ix-xi ħadd li nakkuża lill-Oppożizzjoni b'xi U-turn.